Huma mijiet il-messaġġi li nkitbu fuq il-medja soċjali biex jisellmu lir-raġel li miet traġikament fl-emerġenza waqt li kien qed jistenna biex jiddaħħal għall-kura. Kien it-tlieta fil-għaxija meta Stephen Manjon ta' 55 sena mar il-Poliklinika tal-Furjana wara li ħassu ġieħ kbir f'sidru. Hemmhekk qalulu li mhux ta' idejhom, tant li kellu jmur minnu fih l-isptar Mater Dei. Manjon ma ġiex offrut li jittieħed b'urġenza l-emerġenza b'ambulanza iżda kellu jaqbad il-vettura tiegħu u jsuq lejn l-isptar. Hawnhekk huwa qalilhom li kellu ġieħ kbir f'sidru iżda kellu jistenna mal-bqija tal-pazjenti fil-waiting area. Daqs nofsija wara, jidher li Manjon ma felaħx aktar u reġa' talab għall-assistenza iżda minn ġdid reġa' ġie rrifjutat minħabba li l-professjonisti ma bdewx ilaħqu mal-pressjoni kbira li kien hemm. Sakemm mumenti wara intilef minn sensief f'nofs il-waiting area u spiċċa telef ħajtu qabel biss beda jingħata l-kura. Wara l-mewt ta' Manjon kien evidenti s-sens ta' rabja u dispjaċir għal mod kif allegatament ġie trattat minħabba li ħallew jistenna ħin twil għall-kura. In-neputija tiegħu stqarret b'mod pubbliku li Stephen Manjon ikkollassa mal-art fl-emerġenza. Bil-mara tiddikjara li s-sistema tas-saħħa falliet u li hemm bżonn bidla. Kitbu wkoll ħafna minn sħabu li fissru kif din l-aħbar kienet xokk kbira lihom. Dan fil-waqt li t-tifla tiegħu ħallitlu messaġġ sempliċi. Inħobbok da. Wara din it-traċedja l-Ministru tas-Saħħa Ġotjena Bela ma sejjaħ ebda konferenza tal-aħbarijiet biex iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Iżda minflok tefa' żewġ sentenzi fuq Facebook. Imbagħad meta affaċċjat mid-domandi ta' Net News xorta għażel li ma jikkummentax dwar dan il-każ. X'inhi s-soluzzjoni biex ma nerġgħux naraw il-każ ta' jumejn ilu? Tlifna raġel ta' 55 sena hawnhekk. Minix ħanidħol fil-merti tal-każ għax ovvjament hemm żewġ inkjesti għaddejjin. Jiena bħala ċittadin u bħala xi ħadd li fil-saħħa nifhem ftit mhux ħażin, ovvjament nista' nifforma l-opinjoni tiegħi. Imma jiena biex il-proċess ikun trasparenti u ssir ġustizzja sħiħa rridu nħallu l-inkjesti jilħqu l-qofol tagħhom, jilħqu l-konklużjonijiet tagħhom u bħalma għamilna fil-passat nimxu u nieħdu passi fuq dawk il-konklużjonijiet. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni tal-biki li s-settur tas-saħħa spiċċa fija u qal li bħalissa hemm fis-seħħ strateġija li ddiskrivija bħala jigsaw puzzle. L-istrateġija tal-Gvern għall-emerġenza hija speċi ta' jigsaw puzzle kif ilna ngħidu aħna nixtiequ li dan is-settur ikun riformat. Issa qed immexxu r-riformi l-qudiem diġà qed immexxuhom bl-iktar mod li jiena nixtieq li huwa fast, dak issa jiġġudika il-poplu. Il-Ministru qabel ammetta wkoll li d-dipartimenti jinsabu għall-kub tiegħu minħabba nuqqas ta' staff, għalkemm qatt ma ta' soluzzjonijiet. Diversi speċjalitajiet fis-sistemi tas-saħħa li huma understaffed. Xi ħaġa li nafu bija nammettu rridu nindirizzawa. U dim il-fond li l-Ministru Abela baqa' jaħrab milli jagħti soluzzjoni ċara sabiex ma narawx iktar inwiet ta' dan it-tip, Net News prova jieħu tweġiba mingħand il-kollega tiegħu il-Ministru Clifton Grima. Iżda dan ukoll naqqas milli jwieġeb. Ara li hemm xi soluzzjoni biex ma nerġgħux naraw każ bħal dan. Wieġbek il-Ministru diġà ejja inti qed tgħid każ bħal dan. Ejja nkunu ċari. Mewt f'emerġenza biex niftehmu. Mela. Ejja nkunu ċari u naraw x'kienu iċ-ċirkostanzi marbuta mal-każ ikun prematur. Unkun preżentus ukoll kieku jien nipprova nagħti ġudizzju fuq xi ħaġa li m'għandix l-arfien, m'għandix il-fatti relatati mal-każ. Grazzi. Dwar dan il-każ il-Ministru Ġotjena Bela ikkonferma li nfetħu kemm inkjesta maġisterjali u anke inkjesta indipendenti. Min-naħa ta' l-Isptar Mater Dei illum stess ħadd inħatar inkjesta indipendenti. Intant brabta ma' dan il-każ għadu ħadd ma refa' responsabilità politika u l-Prim Ministru ma lissen ebda kelma.